Wara riżenja tal-Avukat Ġenerali Peter Grech, il-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zamit Lewis ħabbar li twaqfet il-Kummissjoni għall-ħatra ta' Avukat Ġenerali ġdid. Din il-Kummissjoni se titmexxa mill-imħallef emeritu Michael Mallija bl-imħalfin emeriti Lawrence Quintano u Antonio Mizzi huma membri ta' din il-Kummissjoni. Fi stqarrija ntqal kif il-pass li jmiss huwa li l-Kummissjoni ta' ħatra se tippubblika fil-Gazzetta tal-Gvern sejħal dan il-post vakanti ta' Avukat Ġenerali. Dan se jseħħ wara r-riforma importanti li twettqet is-sena l-oħra meta l-poteri tal-uffiċini tal-Avukat tal-Istat u l-Avukat Ġenerali infatmu. Intqal kif dan il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-Uffiċċju tal-Prosekutur Ewlieni f'pajjiżna. Intant ġiet ippubblikata littra ta' riżenja mibgħuta mill-Avukat Ġenerali Dr. Peter Grech lill President ta' Malta George Vella fil-15 ta' Awwissu li għadda. F'din littra Dr. Grech li sostna li se jkun itaħalli l-kariga fid-9 ta' Settembru li ġej spjega li d-deċiżjoni li ħa ma kienx waħda faċli wara li ħadem b'tant dedikazzjoni u lejaltà lejn pajjiżu fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għal aktar minn 37 sena. Dr. Grech qal li dispjaċih għal-mod kif ġie stmat fid-dibattitu pubbliku u jħoss li xi drabi saru argumenti inġusti fil-konfront tiegħu u nataw perċezzjonijiet foloz. Għal il-kariga tiegħu u s-sens ta' dinjità kienu ħafna drabi jimpedixxuh milli jirrispondi. Sfortunatament il-fatt li ġieli ma rabattejx għal diversi akkużi li saru fil-konfront tiegħi seta' ġie interpretat bħala aċċettazzjoni ta' dak li ntqal dwari u partikolarment dwar il-qadi ta' dmirijieti bħala Avukat Ġenerali, saħaq Dr. Grech. F'dan il-kuntest qal li dan mhux il-każ u sostna li l-attakki u l-interpretazzjonijiet mawġin fuqu ma waqfuhx milli jaqdi dmirijietu fedelment bħala Avukat Ġenerali. Spjega li fl-aħħar sentejn l-arrieda ġie affaċċjat bi problema ta' saħħa li setet ukoll kienet relatata ma' xogħol stressanti tiegħu. Qal li wara qatt ma mexa fuq il-prinċipju li saħħtu tiġi l-ewwel, issa jrid joqgħod attent li ma jgravax il-kundizzjoni ta' saħħtu. Huwa sellem lill-President tar-Repubblika u s-7 predeċessuri tiegħu lis-7 Prim Ministri u l-10 Ministri għall-Ġustizzja li l-koll ħadem magħhom.